Hames players tal badminton ta' bejn il-15 u 28 sena se jihdu sem barra minn Malta biex bekk jimmarkaw passiħor il-qoddim fil-karriera sportiva tagħhom. Tournament se li servu ta' opportunitajiet biex fil-waqt li saħu l-esperienza li player jikseb Malta jatu spunt biex wieħed jimraħu jkompli tejja pil-level. Chris Piteri, il-President ta' Badminton Malta, tkellem dwar l impenta tal-250 membru li fil-prezent til fiħdana l-istess assoċjazzjoni għanna ħafna players li huma committed u minnom illi bażikament il-ħolma tagħhom hija li jsiru players anka professjonali tal-badminton u naħseb dikjer, podġi responsabilta fuqna bħala amministraturi illi natu l-opportunità il dawk illi verament jixtiequ jaslu dan l-isport. Wieħed minn dawn u Matthew Abela, players żagħżugħ li diġà qed iħalliħos fid-dinja tal-badminton. Ġejt invitat biex immur u mażul

Biex dan ikun possibbli jeħtieġ taħriġ intensiv u momenti kontinwi ta' prattika li kif stqan iż-żagħżu stess ma tinvolvix biss preparazzjoni fiżika. involviġ um, ħafna għax inti mhux biss tipprepera fiżikament u kortiparat i prepara mentalment għax. Għu preparata, training dijem ta' tipprova 100% tija, importanti hafna. Jek jikse rizultati meħtieġa, Matthew jista ta ċansi li jimur id-Danimarka l ta' ħriċ, fejni kompli avanza fl-sport li tanti ħopji pratika. U ħagġa l-ħop ġifri għamen ġifrimiġ d-dija, la t-imur bil-fors, n veru nħobbu il Intant, dan kollu ma kienx ikun possibli kikku ma kienx għall-impenta Sports Malta li għallokaw fondi minn scholarships in-nedija posta. Barom Malta l-sport huwa, għazikament t-istadiet nies l-players li mill-sport. Aħna Malta għadna daqsxejn iktar forsi qed qed u nimxu għadna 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 u għadna għadna proprju għadna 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 nies li għadna anka għadna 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 l għadna